Aħbarijiet pożittivi għal wieħed mill-ħaddiema li spiċċa ferut serjament fil-każ tal-bini li ġarraf f'Kordin, każ li sfortunatament ħasset il-ħajja ta' ġuvni ta' 20 sena. Sorsi mill-Isptar Mater Dei konfermaw ma' Net News li wieħed mit-tliet ħaddiema li kienu fil-periklu tal-mewt issa ħareġ mill-ITU dan wara li wieġeb b'mod pożittiv għal kura li kien qed jingħata fl-aħħar jumejn. Fl-ITU qatt hemm żewġ ħaddiema oħra jissiltu għal ħajjithom dan fil-waqt li tnejn minn dawk li nqabdu taħt it-tifrik sofrew ksur. Bħalissa l-investigaturi għadhom qed jiddeterminaw x'wassal għal din it-traġedja li ħalliet li żagħżugħ Jean Paul Sofija mejjed taħt il-briks u l-konkos tanti li kellhom jgħaddu kważi 16-il siegħa qabel ġie lokalizzat il-katavru tal-vittma. Din il-binja f'Kordin tinsab fuq proprjetà tal-Gvern li hija maniġjata minn Indis Malta, l-aġenzija responsabbli mill-parks industrijali kollha ta' pajjiżna. Skont it-Times il-binja kellha tibda tintuża bħala fabbrika tal-injam u mhux showroom tal-karozzi kif kienu indikaw diversi rapporti oħrajn u minn żewġ sulari il-pjan kien illi tirdoppja għal 4. Rapporti qed jindikaw ukoll li l-kollas tal-binja seħħ eżatt meta beda jintefa' l-konkos tas-saqaf. Dan għad irid jiġi determinat mill-inkjesta maġisterjali li għaddejja bħalissa, għalkemm il-Prim Ministru Robert Abela m'għaddejja xejn jasal l-konklużjoni li dan il-każ huwa differenti mit-traġedja ta' Santa Venera li ħasdet il-ħajja ta' Mirjam Paċ. Nagħmel distinzjoni bejn dan il-każ ukoll u l-każ li kellna sfortunatament numru ta' xurilu sew qed nirreferi għal każ li seħħ f'Santa Venera u li kien wassal għal mewt ta' Mirjam Paċ. Dan meta fl-istess nifs tqar illi irid iħalli l-investigazzjonijiet jieħdu l-kors tagħhom.